Ħsara f'wieħed mill-cables ta' distribuzzjoni kienet il-kawża ewlenija għal nirien li waslu għal splużjoni fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku fil-Marsa. Ikkonferma dan il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Fredrik Azzoppardi waqt konferenza fejn ta' aktar dettalji dwar il-qtuħ fil-provvista tad-dawl madwar Malta kollha it-tlieta filgħaxija. U għafisser kif b'kawża ta' din l-isplużjoni il-units ta' distribuzzjoni f'Dellimara intfew kollha bil-konsegwenza li l-pajjiż kollu spiċċa bla dawl. Azzoppardi faħħar l-isforz kollettiv tal-ħaddiema tal-Enemalta li flimkien mal-membri tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija baqgħu jaħdmu tul il-lejl sakemm il-provvista tal-elettriku reġgħet lura n-normal. Sas-sija u nofs ta' filgħodu il-provvista tad-dawl ingħatat lura fil-maġġoranza tal-lokalitajiet għajr għal xi postijiet li huma mqabbda direttament mal-unit fejn seħħet l-isplużjoni. Dawn jinkludu Ħall-Qormi, Ħalluqa, Ħażebbuġ, is-Siġġiewi u ż-żona industrijali tal-Marsa. Dawn il-lokalitajiet ingħataw lura l-provvista tal-elettriku wara nofsinhar. Xi ħaġa li waslet għal pressjoni kbira fuq iċ-ċentru tal-Customer Care tal-korporazzjoni e kif dan ma setax ilaħħaq mat-telefonati li bdew jidħlu anke jekk iddaħħlu iktar ħaddiema. B'referenza għall-isptar u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Azzoppardi qal li l-korporazzjoni kienet f'kuntatt kontinwu mal-postijiet strateġiċi sabiex dawn ikunu minn tal-ewwel li jingħataw lura l-provvista tad-dawl. Intant il-kap eżekuttiv għamel referenza wkoll għal ftehim tal-Enemalta ma' Shanghai Electric fejn semma l-pjan ta' 5 snin għad-distribuzzjoni tal-elettriku. Pjan li jinkludi l-bini ta' 4 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda u li se jwassal ukoll sabiex il-power station tal-Marsa tingħalaq. Dan fil-waqt li bdew ix-xogħlijiet fuq il-bini ta' impjant ġdid f'Dellimara. Dan kollu saħaq Azzoppardi se jkompli jtejjeb is-servizz tant essenzjali li toffri l-Enemalta.